Tikber il-pressjoni fuq il-Ministru Byron Camilleri sabiex isib soluzzjoni mal-uffiċjali tal-leża. Dan kif l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin appellaw lill-awtoritajiet sabiex isibu soluzzjoni imminenti dwar l-istrajk tal-uffiċjali tal-leża ordnati mill-Workers Union. L-MDA spjegat li dawn id-direttivi qed ikollhom konsegwenzi severi fuq il-membri tagħha u tal-proġetti illi għaddejjin. Fl-istess waqt l-MDA saħet li qed tikkonsidra x'toroq legali jistgħu jieħdu l-membri tagħha sabiex ikomplu bil-proġetti tagħhom la darba l-gvern jibqa' ifalli milli jsib soluzzjoni adegwata. Ġi spjegat li l-MDA qed tkun sforzata li tieħu dawn l-azzjonijiet kif l-awtoritajiet fallew milli jsibu soluzzjoni brabta mal-azzjoni industrijali tal-leża. Dan, spjegat l-Assoċjazzjoni, minkejja l-xxieren tal-laqat li l-istess MDA għamlet mal-gvern brabta ma' dan il-każ fl-aħħar ġimgħat. Fis-qarrija ntqal li kawża tad-direttivi tal-uffiċjali tal-leża, il-membri tal-MDA spiċċaw iwaqfu ħesrem il-proġetti tagħhom e kif l-awtoritajiet ma setawx jipprovdulhom uffiċjali tal-leża jew ta' Transport Malta meta kien hemm il-bżonn illi jingħalqu t-toroq jew jieħdu ħsieb it-traffiku fost oħrajn meta jkun hemm xi krejnijiet qed jaħdmu. Dan kif, sintendi minħabba d-direttivi, il-leża ma setawx jagħtu s-servizzi tagħhom filwaqt illi Transport Malta insistiet illi ma kellix ir-riżorsi neċessarji. L-MDA saħet illi mingħajr ma tidħol fil-leġittimità ta' dawn id-direttivi hija insistiet illi l-membri tagħha ma jistgħux jibqgħu isofru l-konsegwenzi. Għaldaqstant qed jagħtu ultimatum ta' ġimgħa biex il-gvern isib soluzzjoni. Jekk ma jintlaħaqx ftehim f'dan iż-żmien stipulat se jkunu qed jagħtu l-ordni lill-membri tal-assoċjazzjoni biex ikomplu il-proġetti tagħhom b'mod normali, anke jekk ma jkunx hemm ordens. L-MDA għal darbohra tenniet sabiex il-gvern isib soluzzjoni xierqa bil-pis tal-pressjoni inevitabilment jiżdied fuq il-Ministru Byron Camilleri e kif, apparti l-istrajk tal-uffiċjali tal-leża, għandu qudiemu d-direttivi li qed isegwu l-pulizija membri tal-POU u l-MPA illi qed jappellaw għal kundizzjonijiet aħjar u t-tisħiħ ta' riżorsi umani, ankollu għad-detriment taċ-ċittadini Maltin u Għawġin.